Inċident fatali ieħor fit-toroq Maltin hekk kif double decker mimlija turisti li kienet qed tinstaq fit-triq Valletta fiż-Żurrieq laqtet siġra bil-konsegwenza li żewġ persuni mietu fil-post. L-inċident seħħ l-ħabta tal-4:15 ta' 2 wara nofsinhar meta x-xufier żagħżugħ ta' 24 sena kienet isuq mid-direzzjoni taż-Żurrieq lejn Ħalkirkop. Mal-impatt biċċiet mill-parti ta' quddiem tad-double decker tqaċtu bil-konsegwenza li ntlaqtu passiġġieri oħra li kienu bil-qiegħda fil-parti ta' fuq tad-double decker. Immedjatament fil-post flotta ta' ambulanzi, pulizija kif ukoll uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili illi waslu b'diversi mezzi. Fil-fatt, ftit tal-ħin wara l-inċident, id-Dipartiment tal-Emerġenza fih dan l-isptar Mater Dei iddikjara l-każ bħala inċident maġġuri. Fuq il-post is-sitwazzjoni mill-ewwel deret kritika, bl-ewwel li jaslu jkunu l-uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit li rrakkuntaw episodji taqsim il-qalb meta għexieren ta' turisti xxukkjati b'dak li raw qudiemhom bdew jiġru f'nofs ta' triq iwersqu u jitolbu għall-għajnuna. Dan fl-istess waqt li matul it-triq kien hemm ukoll fdanijiet tal-vittmi f'xena mill-iktar makabra. Kien hemm bżonn ukoll ħidma delikata ħafna minħabba l-qagħda kritika ta' wħud minn dawk involuti u li kienu fil-parti ta' fuq tal-vettura. Dan fisser li kien hemm bżonn l-għajnuna ta' krejn tal-Protezzjoni Ċivili biex il-feruti jitniżlu minn fuq id-double decker u jitwasslu sal-ambulanza. Iktar tard fil-post bdew jaslu diversi esperti tal-qorti li ġabru l-evidenza sakemm finalment waslet ħers li ħadet l-isma bla ħajja tal-vittmi.